Il-ħadd wara nofsinhar saret protesta li kienet segwita minn kunċert kontra l-korruzzjoni li kienu majta mis-soċjetà ċivili. L-istess soċjetà ċivili illi l-kelliema tagħha fid-diskorsi emozjonali tagħhom saħħu li m'għandhom l-ebda intenzjoni li jiftħu xi partit politiku tagħhom, anzi għal kontrarju huma tkellmu kontra it-tribalizmu partiġjan. Spjegaw li l-iskop wara qdiet bħal dawn u li jżommu lil politiċi kontabbli għal emilhom għax din mhix ġlieda għal poter, iżda ġlieda għal min juża l-poter biex jagħti l-verità u jostakola l-ġustizzja. Saħħu wkoll li l-oġġettiv li tintrebaħ bidla favur Repubblika ġdida fejn issaltan il-ġustizzja u mhux li tintrebaħ xi elezzjoni. Fost l-oħrajn spikkaw il-messaġġi b'saħħithom tal-kelliema li saħħu li hemm bżonn ta' separazzjoni effettiva ta' poteri flimkien mas-saltna ta' dritt li tirrenja bl-istess scale għal kulħadd. Tkellmu wkoll dwar il-bżonn li issa pajjiżna jkollu mexxej li ma jħarisx l-interessi tal-ftit iżda l-ġid komuni tal-pajjiż. Barra minn hekk il-Prim Ministru l-ġdid għandu dmir li jindirizza r-rabja li qed tirrenja fost il-poplu u li minkejja li l-votanti qed tmexxija huma t-tesserati tal-Partit Laburista, il-mexxej il-ġdid se jkun ukoll il-mexxej ta' pajjiżna u allura għandu obbligu lejn kulħadd. Dawn is-sentimenti nħassu mhux biss mill-kelliema, iżda wkoll mill-artisti u l-gruppi mużikali li daqqew u kantaw wara l-protesta. L-istess artisti li ma beżawx mill-intimidazzjoni ta' xi wħud fost l-oħrajn dik ta' Jason Micallef, iċ-ċermen tal-Midja Laburista, li fl-aħħar jiem infex f'attakk kontra Alexandra Holden wara li ħabbret li ser tkun qed tieħu sehem fil-kunċert.